Fl-ewwel sena ta' leġislatura ġdida ta' Gvern Laburista, pajjiżna qed jirnexxielu jikseb riżultati ferm aħjar minn dawk li nkisbu fl-ewwel waħda. Dan spjegah il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervent telefoniku fuq l-istazzjon One Radio. F'din l-ewwel sena ta' tieni leġislatura urejna li r-riżultati li rnexxielna niksbu kienu saħansitra aħjar minn tal-ewwel leġislatura. Xi ħaġa li ftit nies kienu jemmnu li seta' kien possibbli meta tqis ir-rekord ta' xogħol, ir-rekord ta' tkabbir ekonomiku, ta' miżuri illi ħadna matul l-ewwel leġislatura, illi jkun hemm ħafna li kienu jgħidu huwa impossibbli li. Fl-istess intervent, il-Prim Ministru semma kif dawn il-livelli mhux tal-li rrepetejnihom iżda pajjiżna rnexxielu jżid magħhom. Dil-ġimgħa stess tħabbar li pajjiżna issa huwa il-pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għandu fil-żona euro li għandu l-inqas rata ta' qatt u t-tieni l-inqas fl-Unjoni Ewropea sħiħa u istaqbiżna saħansitra l-Ġermanja. Minkejja li qabel it-tkabbir ekonomiku kien ilaħħaq massimu ta' 2%, taħt din l-amministrazzjoni dan tela għal aktar minn 4%. Il-Prim Ministru fakkar kif għall-kuntlarju ta' dak li kien jiġri fil-passat taħt amministrazzjoni nazzjonalista. Minn wara l-elezzjoni li hawn, il-Gvern f'ebda mument ma ssikka ċ-ċintorin, iżda minflok beda jroxxi l-ġid mill-ewwel, bil-għan li jgawdu minnu l-familji Maltin u Għawċin. Il-Prim Ministru semma kif l-ewwel baġit ta' din il-leġislatura ma ġiet introdotta l-ebda taxxa ġdida, anzi l-Gvern beda jwettaq il-proposti mill-manifest elettorali. B'reazzjoni għall-istħarriġ ippubblikat fil-ġurnal Malta Today, il-Prim Ministru tenna l-impenn tiegħu li jkompli jaħdem bris il-poplu Malti u Għawċi u saħaq dwar l-importanza li l-Partit Laburista jibqa' saqajh mal-art u sostna li aktar ma jkun hemm appoġġ lejn dan il-moviment, akbar tkun ir-responsabilità u għalhekk huwa l-obbligu ta' dan il-Gvern li jkompli jwettaq dak li jwiegħed u jsarraf ħidmietu f'riżultati eċċellenti għal pajjiżna u għall familji Maltin u Għawċin.